Mela aħna dejjem ippruvajna li l-istudji soċjali jkun suġġett mgħallem b'differenza minn suġġetti oħrajn. Kemm jista' jkun ippruvajna li t-tfal ikollhom impenn dirett fis-suġġett u dan sar billi aħna anke konna nafżaw lill-istudenti x'suġġett se jiġi mgħallem minn qabel biex huma wkoll ikunu jistgħu jippreparaw ċertu tiftix u materjali ieħor minn qabel biex huma jkollhom jisu diġà idea dwar xi se nitkellmu. Din għenithom ħafna tfal u tibnihom b'aktar interess u motivazzjoni u allura waqt il-lezzjonijiet ikunu jistgħu jsegwu ħafna ħjar. Waqt it-tagħlim ta' dak it-topic partikolari u anke wara, imbagħad li tfal tajnihom l-opportunità li jimmanifestaw dak it-tagħlim li jkunu ħadu diversi modi. Tajnihom iċ-ċans li jagħmlu PowerPoint, leaflets, charts, kod bażar u anke modelli. Ovvjament nemmnu li mhux it-tfal kollha kapaċi u jħobbu l-istess metodu. Allura ħallejnihom fil-libertà li jażlu huma. Anke ħallejnihom fil-libertà li jistgħu jaħdmu ma' oħrajn mhux waħedhom, ma' oħrajn mhux biss qed ngħid ma' membri tal-familja, qed ngħid ma' membri oħra tal-klassi. Il-ħin fil-klassi huwa ristrett kemm tista' tagħmilha fil-klassi, allura kellna nagħtuhom iċ-ċans li jiftehmu u anke b'kollaborazzjoni ma' ġenituri kienu jiftehmu ġodjar ta' xulxin u ħadmu flimkien fuq posta proġetti. Meta mbagħad it-tfal ikunu għamlu l-proġett iġibuh l-iskola u jaqsmu ma' sħabhom x'ikunu għamlu fih.